nett għaliex hawn ħafna nies illi huma speċjali ħafna għalija illi qegħdin preżenti hawn. L-aktar importanti iż-żewġ tfal tiegħi, Zek u Greg. Bis-sħubija fl-Unjoni Ewropea ftaħna beraħ il-bibien tal-opportunitajiet biex int tgħix ħajja aħjar, biex int ikollok indipendenza personali akbar u tiddeċidi int, mhux jiddeċidi xi ħadd ieħor għalik. U kemm il-Partit Nazzjonalista wassalna biex inkunu gburin illi ngħidu illi aħna Maltin. Kull min huwa uman jagħmel żbalji, però għamilna ħafna affarijiet tajbin illi għandna nkunu gburin bihom. Għandhom jagħmluna gburin illi aħna Maltin u gburin li aħna membri tal-Partit Nazzjonalista. U minu nazzjonalist għandu jħossu gburi għal dak illi l-partit tagħna għamel għal pajjiż. U ara ma tħallu l-ħadd, ara ma tħallu lil-ħadd jgħidilkom illi m'għandkomx tkunu biex tkunu gburin. Għandkom tkunu gburin illi intkom parti mill-Partit Nazzjonalista. Namlu għeda u nirbħu l-elezzjoni biha. Nirbħu l-elezzjoni biha hija li aħna inwedu illi mill-oppożizzjoni miktar u iktar mill-gvern inkunu partit gvern viċin in-nies. Dak li rridu nagħmlu. Dak li rridu nagħmlu. U nirbħu l-elezzjoni iva. $0.58 fil-ġimgħa. Irid ikollok wiċċ. Irid ikollok wiċċ. David Aġus batilna stampa u għalna tafu dil-$0.58 din daqskemm tiswa SMS fuq is-Super One. Melek sew, issa lanqas SMS fuq is-Super One biex tgħidilhom x'taħseb ma tista' tibgħat għaliex tkun ħlejt ħaq żieda ġimgħa fil-paga. $0.58. Kemm iddieħqu bina, kemm qalu ma nafux qed ngħidu, aħna kellna raġun. U kien qiegħed jikdeb, għax anki hu messu kien jaf, u jien m'għandix dubju li kien jaf, illi ma kienx jista' jibniha, sentej, ara kienet gidba. Imiktar minn hekk, il-gidba li inti tajt. U jekk ma nlestijiex sa sentejn nirriżenja gidba, din kienet gidba. Din kienet gidba. Kienet gidba. Bħalma kienet il-gidba tal-fabrika tal-kanċer, bħalma kienet gidba illi rrid iġib vapur, tanker tal-gas sankrat f'nofs il-bajja ta' Marsa Xlok biex jilħaq jibni kollox f'sentej. U issa allura jekk mhux taf li mhux se tibni kollox f'sentej. Għalfejn se ġibu il-vapur, tanker tal-gas sankrat b'dak il-periklu f'nofs il-bajja ta' Marsa Xlok. U il-gideb din il-ġimgħa kompla, anki gidba, fuq gidba, dax din il-ġimgħa għalina jien mhux verat illi nirriżenja jekk mal-lestijiex. Mela il-politika irridu nibnuha fuq il-verità. Godfrey Grima meta kien qiegħed hawnhekk nhar il-ġimgħa qal u l-politiċi kollha jikdbu. Jiena laqatni ovvjament meta qal hekk. Għax jien minix qiegħataw għaliex gdibt, jien qiegħataw għax għadt il-verità. U allura din tolqotni ħafna, bħalma tolqot ħafna kollegi tiegħi. Illi aħna il-verità hija importanti, bħal Malta. Malta tagħna il-koll. Għaliex titbissmu? Għaliex titbissmu meta ngħidilkom Malta tagħna l-koll? Għaliex hija waħda mill-gideb tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Għalhekk titbissmu. Qabel ma aħna nazzjonalisti jew laburisti, aħna kollha aħwa Maltin. Aħna poplu wieħed maqut. Irridu nemmnu fina infusna u li aħna kapaċi nerbħu l-elezzjoni ġenerali. Jiena nemmen illi dan il-partit kapaċi jerbaħ l-elezzjoni ġenerali għal raġunijiet li spjegajt.
Jina nemmen, imma rrid nistaqsi lilkom jekk temnux intkom ukoll. U rridkom temnu intkom ukoll. Għaliex jekk temnu intkom jibdew jemnu n-nies hemm barra. Emnu illi l-Partit Nazzjonalista jista' jerġa' jqum fuq saqajh u jerbaħ l-elezzjoni ġenerali. Fl-elezzjoni li ġejja, Greg ħajvota l-ewwel darba. Jiena ma rridx illi Greg jew żgħażagħ oħra jivvutaw għall-Partit Nazzjonalista għax missieru huwa l-kap tal-partit. Jiena rridu jivvota għall-Partit Nazzjonalista għaliex il-Partit Nazzjonalista huwa l-aħjar għażla biex il-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti u Awċi dejjem timxi il-qoddim. Li tkun cool hija xi ħaġa sabiħa. Però fil-ħajja ma tasalx biss billi tkun cool. Fil-ħajja tasal billi tkun smart. U jekk aħna inwettqu dak li tkellimna fuqu f'din il-konvenzjoni, dak li tkellimt fuqu f'dan id-diskors, allura minu smart jażel il-Partit Nazzjonalista. Grazzi ħafna.